Anatole Bonzacchino, riċerkatur u attivista drittijiet tal-persuni b'diżabilità li għamel riċerka fuq il-mediċina tal-iżomajd li kienet tingħata lin-nisa tqal. Adrian Asa, ex-referit tal-FIFA u delegat tal-lob tal-UEFA li daħal fis-Step Up for Parkinson's 4 snin ilu peress li ħakmitu din il-kondizzjoni. Tony Kakija li l-ġurnata jibdija bit-talba daw kollha li għandhom il-kanċer u li ftit ta' xurilu flimkien ma' oħrajn ħollo il-Malta Male Cancer Support Association. Mary Jane Kutajjar li tagħti servizz bħala receptionist fil-Millennium Chapel u li dejjem lista tismaw tgħin lil kull min iħabbat il-bib. Erika Ferrante li taħdem fil-qasam taż-żgħażagħ li jħossuhom weħidhom u jsibuha diffiċli jsibu l-ħbieb. U Nicole Muscat li fit-tfulita kienet involuta f'diversi proġetti bħal The Prince Trust u anka kompetizzjonijiet tal-arti diġitali. Dawn huma s-sitt rebbieħa tal-premju Formidabli u li nataw dan l-onur il-ġimgħa fil-għaxija waqt serata li kellha l-iskop li tiċċelebra l-inklusività fih dan is-soċjetà Maltija u tibgħat il-messaġġ li kulħadd huwa importanti waqt li ħadd ma għandu jitwarrab. Permezz ta' dan ir-rikonoxximent li jingħata kull sena mill-Partit Nazzjonalista jintwera r-ratt ta' ħajl lil persuni li b'mod jew ieħor jagħmlu ħilithom biex jibnu s-soċjetà aħjar. Matul is-serata saru diversi diskorsi minn numru ta' kelliema fosthom il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone, mixedew Minister l-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli, il-Pensjonijiet u l-ġlieda kontra l-faqar Ivan Bartolo, mixedew Minister għall-Inklusività u l-volontarjat Graziella Gallia u mill-President tal-Kumitat tal-Parlament dwar l-Affarijiet Soċjali Katja De Giovanni. Intant fi tmiem l-attività, rappreżentanti tal-Caritas Malta, Hospice Malta u l-YMCA kienu preżentati b'donazzjoni li setejn li 3 NGOs fil-ħidma tagħhom.